Fil-moviment żgħażagħ Partit Nazzjonalista reġgħu skattaw il-problemi. Dan minħabba li l-fazzjoni tal-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil hija determinata li ma titlifx il-kontroll tal-MZPN. U għalhekk qed tara li biex hekk kif jibda jaħseb biex jispiċċa l-President attwali Joseph Grech iddaħħal kandidat ieħor min-naħa tagħha. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif Clyde Puli u l-fazzjoni ta' Adrian Delija b'mod ċar għall-aħħar kienu qed jippreparaw liż-żagħżugħ Thomas De Martino li fl-aħħar xhur mexxa dak magħruf bħala Team Start. Ferra taż-żgħażagħ li nħolqot biex tiġġieled lill-MZPN. Dan għax Delija kien baqa' ma sabx appoġġ miż-żgħażagħ tal-partit li jmexxi hu stess. De Martino ħoloq tim madwaru li bih issa jrid jieħu kontroll tal-fera ewlenija tal-partit. Iżda ta' Busuttil qed jiġru wara Gabriel Mikallef biex ikunu il-kandidat għall-President tal-MZPN. Mikallef kunsillier il-Melliħa u meqjus bħala lealissimu għal-fazzjoni ta' Busuttil. Il-fazzjoni ta' Busuttil bħalissa qed taħdem bisħieħ sabiex ikollha swaba imdefsin f'kull fazzjoni biex meta jiġi il-mument li jerġa' jkollha imminat il-kap ikollhom appoġġ mill-aktar wiesa'. Is-sajf li għadda wara it-telfa fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew il-fazzjonijiet fiż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista ħarġu qatta bla ħabel kontra xulxin. Fejn mhux biss ħarġu żewġ rapporti fuq din l-istess telfa biex wieħed jgħid li torza Delija u l-fazzjoni l-oħra tisħaq li mhux il-każ. Saħansitra l-ġlieda komplit il-qofol tagħha bisħieħ fuq Facebook. F'mument minnhom il-Viċi President tal-MZPN, Niki Azzopardi, għajjar lill-President ta' Team Start Thomas De Martino bħala handback wara li ħareġ jattakka liż-żagħżugħa li ppreżentat il-petizzjoni biex jittieħed vot fit-tmexxija ta' Delija. Dakinhar De Martino kien tefa' botta u staqsa b'mod ċiniku jekk din hix li tella fuq Instagram favur l-abort. Hawnhekk wieġbu Azzopardi u qallu li tinduna kemm il-problema hija traġika meta l-okkupanti ta' wara l-fortizza tat-tieni solar jibagħtu il-handback tagħhom biex jattakkaw membri tal-partit b'mod personali. Żied jakkużah li lanqas huma deni jew kapaċi jmexxu l-fera li għandhom li sejħilha klabb tal-ħamim ta' 5 min-nies. Mill-ewwel irreaġixxa Thomas De Martino li għajjar lil Azzopardi keychain. De Martino qal lil Azzopardi il-keychain jgħajjar lil ieħor handbag. Mela waqt il-kampanja elettorali li matula l-partit tkellem bis-saħħa kontra l-abort tiġħab bibtek u titkellem favorih. Ara kif ġibtuha diżastru fera, qal il-President ta' Team Start b'referenza għall-MZPN. Dakinhar Niki Azzopardi wieġeb lil De Martino u għajru kaboċċa biex il-ferat taż-żgħażagħ f'dan il-partit komplew juru li huma xempju tal-qasma fonda li għada hemm fil-partit immexxi minn Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.